Evidenti l-iskumdità ta' segretarju parlamentari Stefan Zrinzo-Azzopardi meta mistoqsi minn Net News jekk jappoġġjax lil Ministru Edward Zammit Lewis wara li sar magħruf li bat lil Jorgin Fenek ċertu messaġġi meta kien diġà magħruf li hu s-sit ta' 17 Black. Messaġġi li kienu jinkludu stqarrijiet bħala jmissju u li dawk li vvotawlu kienu ġaħan. Mistoqsi jekk hux Skomdu b'Edward Zammit Lewis wara dan kollu Stefan Zrinzo-Azzopardi baqa' jwieġeb bl-istess retorika politika. Inti ħadd kompli tappoġġjah lill-Ministru Edward Zammit Lewis? Aħna bħala gvern se nkomplu naħdmu biex nagħtu l-aħjar il-pajjiżna u nagħmlu dak kollu meħtieġ biex anke minn dak kollu li hemm bżonn isir inkomplu għaddejjin anke b'sensiela ta' riformi għal ġid ta' pajjiż. Qed insaqsi lilek personalment, inti personali ħadd kompli tappoġġjah? Jiena qed ngħidlek illi aħna bħala gvern se nkomplu naħdmu. Anke meta mistoqsi għalfejn Robert Abela għadu qed jiddefendi lill-Ministru Zammit Lewis u għadu ma keċċieħx, Stefan Zrinzo-Azzopardi għażel li jaħrab milli jwieġeb. Aktar kmieni din il-ġimgħa anke l-Ministru Jimborġ baqa' jiddefendi u joħroġ onqu għall-istess Ministru kif ukoll għall-Prim Ministru li baqa' ma ebda azzjoni dwar dan il-każ. Anzi, skont il-Ministru Edward Zammit Lewis dan qed itih appoġġ kbir. Jum wara ieħor aktar rapporti qed jikkonfermaw kif l-2019 dak li issa huwa Ministru tal-Ġustizzja u l-Governanza fil-Kabinett ta' Robert Abela kien bad sensiela ta' messaġġi insistenti lil Fenek fosthom jgħidlu li huwa dejjem jinsaf qalbu. Abela jibqa' jażel li jinjora l-kollox din it-tema tant importanti.